Nhar it-tnejn jittieħed il-vot dwar il-liġi tal-Unjoni ċivili u l-Partit Nazzjonalista għadu ma ddikjarax il-pożizzjoni tiegħu. Il-ħamis filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tax jinftiem li mhux konvint minn ċerti aspetti tal-liġi. Pożizzjoni tagħna hija li aħna favur li jkun hemm liġi dwar Unjoni ċivili, imma għandna riservi dwar issa ġej il-vot nhar it-tnejn nivvotaw ta'. Il-liġi tagħti l-opportunità lil kull koppja, irrispettivament mill-orjentazzjoni sesswali, biex tapplika għal proċess ta' adozzjoni, imbagħad ikunu l-esperti li jiddeċiedu. Iżda skont Simon Busuttil, is-soċjetà mhix lesta għal dan. Ftit tassijat wara li ma' News deputati nazzjonalisti ma qalux kif jemmnu li għandhom jivvotaw, Simon Busuttil għamel l-istess. Imma tkom ma deċidejtux fil-grupp parlamentari, għandkom xi problema? Intant nhar il-Ħadd il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel appell biex dwar din il-liġi ikun hemm vot unanimu. Dan ftit jiem wara l-Partit Nazzjonalista nieda moviment għall-opportunitajiet indaqs. L-ewwel test u l-ikbar test tal-kap tal-Oppożizzjoni huwa illi fit-tielet qari tal-liġi dwar l-Unjoni ċivili jivvota mal-Gvern u jivvota favur il-liġi dwar l-Unjoni ċivili. Għalhekk appella biex Simon Busuttil ma jagħtix widen għall-elementi estremisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Allura dan il-Gvern ħajdaħħala din il-liġi ma kemm tkun isbaħ għal pajjiżna li jkollna unanimità favur l-ugwaljanza, favur id-drittijiet indaqs.